Il-Partit Laburista ma jridx li jittieħdu proċeduri fil-qorti kontra artiklu li jiddeskrivi u jglorifika l-istupru ta' tfajla u li kien ippubblikat f'ġurnal li tqassam xejn l-istudenti tal-Junior College li għadhom minorenni. Ix-Shadow Minister Laburista u Imbonici f'konferenza stampa quddiem il-qorti kompla bil-kampanja tal-mexxej Laburista Joseph Muscat li jneħħi kwalunkwe tip ta' ċensura. Iżda mistieden jaqra biċċa mill-artiklu u jixtieqx li l-artiklu jiġi fidejn bintu, ix-Shadow Minister Laburista rrifjuta li jaqrah u jiddeskrivih b'mod ċar. L-Oppożizzjoni temmen li hu serju inkwetanti li f'pajjiżna llum żagħżugħ qed jiġi akkużat b'reati li jikkomportaw priġunerija fuq storja li ġiet ippubblikata f'gazzetta tal-Università. Marka Milleri, l-editur tal-ġurnal tal-Università in kwistjoni, qed jiġi akkużat bl-artiklu li jipproteġi s-soċjetà mit-tixrid ta' l-oxxenitajiet. Għaw ħafna nies li l-artiklu għadhom ma qrawx. Tista' taqranna biċċa minnu? M'għandix l-artiklu hawnhekk. L-artiklu jataw. Forsi tista' imqar l-ewwel paragrafu tiegħu. L-artiklu huwa artiklu li huwa miżawd bi kliem ħażin u kliem oxxen. Ġifri jiena m'iniex se naqra dal-artiklu per prudenza. Jibda hekk. King disaster dat-tifel man-nisa. So, ġifieri dan taqbel li int pereżempju inti missier taqbel li jiġifieri tifla tiegħek? Le, jiena mhux se nħalli artiklu bħal dak jiġifieri tifla tiegħi jien. Ix-Shadow Minister Laburista kien akkumpanjat mill-kap tal-Uffiċċju Informazzjoni tal-Partit Laburista li beda jagħmillu suġġerimenti aktar ma' Shadow Minister Laburista beda jimbarazza ruħu. Mument partikolari imbarazzanti kien x'ħin Owen Bonnici l-ewwel qal li l-artiklu għaxxen ma fih l-ebda valur letterarju u mbagħad qal li fih xi ftit. Artiklu li m'għandux valur letterarju kieku jien kont l-editur ma kontx nippubblikah għaliex mhux artiklu ta' valur letterarju. Soċjetà demokratika illi temmen li l-artist għandu jkollu l-ispazju li jikteb dak kollu li jħoss. Hija arti soċjetà. Hija arti din? Hija arti li għandu. Jekk hija arti għalfejn tħoss diffikultà biex taqra. Hija arti li però fil-fema tiegħi m'għandux valur letterarju kbir. L-artiklu li dwaru bdew passi fil-qorti jiddeskrivi b'mod grafiku u jigglorifika atti sesswali ma' tfajliet ta' 16-il sena. L-artiklu jmaqdar li tfajliet Maltin li mhumiex laxki biżżejjed. L-artiklu jiddeskrivi l-istupru ta' tfajla u għax ipprotestat u kbiet jiddeħaq biha bħala tarbija.